L-infermiera taċ-ċentru tal-lotji tad-dem fi Gwardamanġa mit-tnejn filgħodu bdew jgħinu fil-proċess tat-tilqim. Proċess li issa ilu għaddej minn Diċembru u li permezz tiegħu irid jitlaqqa mill-poplu Malti kollu. F'xahrejn u nofs s'issa tlaqmu anqas minn 40,000 persuna b'mod sħiħ. Net News tkellem ma' Caroline Kassar, waħda mill-infermieri li qed tgħin f'dan il-proċess u li spjegatilna xi preparazzjoni ssir minħabba li l-vaċċin ma jistax jibqa' barra mill-friġġ għal ħafna ħin. Niġbdu ammont kif huwa indikat biex aħna nkunu qed nagħtu d-doża kif suppost u impoġġuhom f'tazzi hawnhekk u jkollna 11 kull darba. Caroline Kassar appellat lil dawk li jkunu sejrin jieħdu l-vaċċin biex jilbsu ilbis komdu sabiex ikun aktar faċli biex tingħatalhom it-tilqima. Jekk jiġu bi flokkijiet issikkati, meta inti tkun qed ittella ma nkunux nistgħu ntellawhom biex ma joqogħdux jinżaw dal-ħesil kollu tinsewx tistgħu tiġu b't-shirt jew flokkijiet li jkunu biċċinek u sajnek ħalli aħna kemm ineħħu l-ġakketta u nkunu nistgħu intuwilhom. Il-proċess f'dan iċ-ċentru jidher li mixi b'ritmu tajjeb. Kif qed taraw in-nies ġejjin il-ħin kollu qed iżommu ħafna mal-appuntament, allura hija pożittiva ħafna allura ma jinħoloqx kju. Nistgħu ngħidu li sejjer tajjeb ħafna. Intant staqsejna lid-direttur taċ-ċentru tad-dem it-tabib Alex Aquilina jekk loti tad-dem baqax għaddej b'ritmu tajjeb anke f'dawn ix-xhur tal-pandemija. Xorta għandna ħafna nies li qegħdin jiġu jagħtu d-dem, ġifieri għandna nies li qegħdin jiġu jagħtu d-dem huwa importanti ħafna għax nies xorta jemirdu, inċidenti ta' traffiku fuq il-postijiet tax-xogħol, eċċetera jkun hemm, il-mart tal-kanċer hemm qiegħed ma jqgħodx jistenna l-COVID, ġifieri aħna bħalissa tikollna bżonn qrib l-40 borża dem kuljum. Qal il-provvista baqgħet konsistenti u li tista' tlaħħaq mal-bżonnijiet fl-isptarijiet u l-kliniċi tagħna, filwaqt li appella lil kull min jista' u huwa f'saħħtu biex jagħti d-dem.